mill-filmati li għadin nirċievu fil-fatt l-qaddifa ta' Lisla u ta' Marsa Mxett jinsabu fiċin ukoll il-palk fejn se jsiru il-preżentazzjonijiet. Marsa Mxett ir-rebbieħa ta' kategorija B fil-waqt illi Lisla ser ikunu ppreżentati bix-Shield ta' kategorija A. U għal daqstant dawn huma l-filmati li qegħdin naraw il-ferħ taż-żewġ distretti illi ħarġu rebbieħa fil-regatta ta' jum il-ħelsien. Smajna diġà numru ta' kummenti mill-qaddifa ta' Lisla kif ukoll min-naħa tal-uffiċjali Marsa Mxett ukoll smajna kummenti aktar kmieni u għal daqstant hawnhekk qegħdin nistennew minn ħin għal ieħor li ssir il-preżentazzjoni minn Regatta Malta sabiex ukoll jiġu ippremjati r-rebbieħa tar-regatta ta' jum il-ħelsien 2026. Hemmhekk qegħdin naraw ukoll li wasal il-mument tal-preżentazzjonijiet. Fil-fatt se jkollna l-ewwel preżentazzjoni li se tkun għal qaddifa nisa għal qaddifa ta' Bormla Kijana Kamilleri u Żannix Paċ illi min-naħa tagħhom rebħu il-tellieqa tan-nisa fil-31 ta' Marzu. Ħanibdew b'dik il-preżentazzjoni imbagħad wara ngħaddu għax-Shield ta' kategorija B għal Marsa Mxett u fl-aħħar mill-aħħar ix-Shield ta' kategorija A għal Lisla. Hawnhekk qegħdin naraw ukoll dawn il-filmati illi qegħdin jaslu il-qaddifa ta' Bormla in-nisa ġifieri illi qegħdin jiġu mistiedna sabiex jitilgħu fuq il-palk sabiex jirċievu x-Shield min-naħa tagħhom
fil-waqt li hemm preżenti wkoll il-Ministru tal-Isport u l-Edukazzjoni Clifton Grima li se jkun qed jagħmel ukoll il-preżentazzjoni hemmhekk il-Coxswain Riley Apache li titla' wkoll sabiex tirċievi l-unur flimkien ma' Kijana Camilleri u Zanisha Apache li kienu qegħdin fuq id-dajsa illi rebħet din it-telli. Hemmhekk l-ewwel preżentazzjoni illi kellna issa fil-ħin illi ġej nistennew il-rebbieħa Marsam Xed. Ekku r-rebbieħa ta' Marsam Xed kif qegħdin nisimgħu ser jirċievu kategorija B jirbħu x-Shield hemmhekk il-preżentazzjoni kif edna mill-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Dr. Clifton Grima il-qaddifa ta' Marsam Xed jitilgħu għax-Shield iċ-ċelebrazzjonijiet għall-beltin Hemmhekk qegħdin naraw iċ-ċelebrazzjonijiet ta' Marsam Xed nistennew minn ħin għal ieħor iċ-ċelebrazzjonijiet ukoll ta' l-Isla illi ser jiġu ppreżentati bix-Shield ta' kategorija A. Marsam Xed hemmhekk illi jirbħu kategorija B f'dina ir-regatta ta' jum il-ħelsien se jkunu qegħdin iħallu il-palk bil-mod fil-waqt illi għaddifa tal-Isla diġà bdew tilgħin bil-mod il-mod fuq il-palk sabiex jirċievu ix-Shield tagħhom illi mbagħad ukoll iġib tmiem ix-xandira tagħna tal-lum. Ek joġobkom ħankomplu bil-presentation, please. Mela.
Hemmhekk qegħdin naraw ukoll li issa wara dawk iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Isla jinżlu wkoll minn fuq il-park sabiex tiġi ppreżentata x-Shield b'mod uffiċjali qabel ma ntemmu trasmissjoni tagħna tal-lum il-Sibt. Fil-fatt hawnhekk din hija l-preżentazzjoni wkoll lil Stephen Paris, ex-President tal-Regatta Malta. Kif ukoll se nkunu qegħdin naraw il-preżentazzjonijiet oħra illi qegħdin isiru fosthom waħda Il-Kumitatu l-Qaddifa tal-Isla. lill-Ministru issa wkoll hemmhekk il-Kumitatu l-Qaddifa tal-Isla qegħdin jiġu